Għal-bosta tal-miliet huwa l-jum li fih jinaqdu mal-familja u jgawdu l-kumpanija ta' xulxin f'atmosfera mill-isbaħ. Però għal-oħrajn li qegħdin fil-ħabs is-sitwazzjoni hija ferm differenti. Priġunieri li tkellmu ma' Net News spjegaw li qed jgħixu f'kundizzjonijiet xejn pjaċevoli f'ħafna kesħa, ħmiġ u fuq kollox bla ebda forma ta' riabilitazzjoni. Hemm korruzzjoni kbira u ġew miex jiena ma niflax iżjed u il-problema li daku li toroċ minnaw bil-lat riforma ta' xejn indannati iżjed minn biex daħkat. Ġabuni fu situazzjoni li noroċ minnaw jiena nispiċċi jien f'takasijiet jo innaf għax safrasi m'għandek xaw ikkessa ma nafx nagħmel minni issa wera tajt qalbju. Mux veru li jemmittiedu mek għaw riabilitazzjoni, mux veru, unek għaw bis indannazzjoni, miċi kbir, ċeli bitinej li mux suppost stametu li bidem jarab. Priġunieri oħrajn spiegaw ma' Net News li hemm telqa kbira u jinżammu dejjem fid-diviżjoni bla ebda mod kif jistgħu jimlew il-ħin tal-ġurnata. U la program ta' riabilitazzjoni la xejn, ġastelquna u la xogħol xejn. Dejjem ġod division, nifrik importanti ma' nixnieklu dejjem l-istess menju. U ma titfarma ġod ċella u l-prospettiż is-nizibet il-ħosni. La bitħa xej għax il-bitħa biex kura li għam jisbitġafla għemmek u għek taqbad damla xidda t-ġafla. Dan fil-waqt li persunu ħara spiegat il-problema kbira ta' nuqqas ta' spazju li qed jippruvaw isolvu billi jżidu s-sodot. Iżid is-sodot qed iżid il-problema x'm'għandniex telefons, m'għandniex showers. M'għandniex friġis u freezers, għandna friża waħda għal 70 ruħ, qed iżidu s-sodot fit-tini solar u fit-tielet solar. Illum għandna fuq 40,000 każ ma jistgħux jaqtawhom il-qrati. Għaliex għax dik li għal xi dewmien fil-qrati li qed jaħbel il-gvern diżastru għax ma jistgħux jagħtu sentenzi. Allura biex qed jissolvi l-problema, billi jżidu s-sodot. Mhux hekk jissolvi l-problema. Bil-problemi inkludu wkoll in-nuqqas ta' ndafa. Ħarġulna bliġi regola banali jumejn ilu, illi sad-disa biss mit-8 sad-disa biss ta' filgħodu jituna xkupi bali u squeezers biex nadfu t-ċellet. Mela aħna fit-8 jiftħulna l-bibin fit-8 u 10. Wara 10 minutes tiġi l-mediċina. Wara l-mediċina jiġi l-metadon. Wara l-metadon tittorna l-vista. Wara l-vista tittorna l-Skype. Wara l-Skype tittorna l-ikel. Wara l-ikel qegħdin bla boiler bla ilma qegħdin. Deficiency għad isajru ħad insaħnu wieħed wara liħor bil-kitla li ma hemm kitla waħda għalina kollha. Ġieli ngħidu l-ewwel kafe fit-9:30. Kif sallaħaqna d-daf? Hemm problemi kbar, plus li hemm ħafna ġrieden, ħafna wordin. Dan fil-waqt li ħafna ħabsin kienu frustrati għal fatt li bosta persuni prominenti fil-pajjiż qalu skużawni u ħelsuha ħafif waqt li huma spiċċaw fil-ħabs għax mhux tal-qalba.